Rabja kbira fost il-residenti tal-kottoniera xol ta' grid blasting u zeba li għetisir fit tarsna ta' palum bov bormla. Dawn il-residenti fl aħħar jimspiċċaw vitma ta' konvenjent kbir, kawza ta' monta ta' trapiswet fl-arja li ħafna karotzi u djar. Dan il-grid blasting għet joħloq periklu sostanzjali għas saħħa tan-nies. Daket it tikir kollu li li tar mizzeba bajda So, fuq dawn il-karotzi li għaw, fuq il-miet ta' karotzi li għaw Bormla jistennu, dak' ovjament, il-Bormla jizi, għaduħ bħala nifsa għat-tefele għali, għalli 40 jiemu ħrejn sen bil kanser minn għaw so, dan il-resident kien wijħed minn fost il-156 ta' karotza li bejnietom u vitma ta' xsarat li għamontaw għal-1000 kbar ta' euro. Għan juzu informat il-li ta' dawn il-vetturi jirrapportaw il-kas taħħum l-Polizija tal ta' Bormla. Is-sibt filgħodu u man talbu biex bħala parti mill-inkjesta maġisterjali li qed titmexxa mill-Maġistrat konsuelo Sherry Herriera u ma jmorru bil-karozzi tagħhom qudiem l-assa ta' Bormla. Hemmhekk l-espert tekniku ġew fl flimkien mal-Pulizija tal-Forensika u tad-Distret spezzjonaw il-karozzi u ħadu nota dettaljata tal-ħsarat. One news kellem ma uħut mis-sidin tal-karozzi mill-quta. Dik kollha ħsaru. Hemm erba' min tal-inqas ta' l-isprayer, indunajt ma il-wipers, għax do jamlu hosts wipers is-sam paper. U għedda daċinu għu, morna nċekja u s-sibna dittib ta' zabaf u għaw li dinġi kolla mid-drydox. Għanda xsara kollon kien għara dik il-subaru. Ġid donna kuskjata. Morta għatajta il-data l-spray bit, xin l prest għalla 500 euro. Għanda xsara. U ta' fu minn xiex u d-dawksarat? Mux dok dokjar barra minnek għanna d-dar, jenno għat n d-ħallaj l-isla. Jena konti parkjat għed-dar tijaj Sanġwan u rajt li l-korotza tijaj jammim li jakolla raċ tal-vapur u ġenna namlu rapporti l-pulu tijaj bħalma kolħat tamen. Wa u għan jużu għan formatu kol fl-axar sijat li l-polizija daħlu l-om il-menti uħrajn, fostu minn sidjen ta' jottijiet sorġuti fil-marina tal-birgu. U ma' il-li soffra uħsarat gbar fil-jottijiet taħħum, fil-wakt li uħrajn il-rapporta fuq il-panelli solari, kif ukoll kol fuq il-bju tad-djar u twiqi. Daw prattikament miksi jen ta' zeba bajda, għandu l-skylight dizastru, għandu l-aluminium dizastru, il-ħġieċ jisek għedħol għed paper tal-gallarijiet kollha. Wan news għan format il-li xsara saru kawza ta' xol ta' grid blasting u zaba il-li sar flakħar jim fu l-vapur Grande Brasile il-li kien sorġut fit tarsanta ta' Polombo Il-vapur daħal malta għal xol ta' zaba fil-26 tijannar il-li għadda. Jirriżulta li x-xogħol ta' grid blasting fu l vapur kienet isir f'dok numru 4 meta suppost skont ir-regolamenti, il xogħol ta' grid blasting għandu dejem dejjem f'dok numru 6. Il-Grande Brazile il-li tajjar il-bandira ta' ġibilta u t Cargo Major Hazard. Dan talaq minn Malta il-ġima fil-ħodu u jinsab fiq triq lejn il-port ta' Hamburg fil ġermanja